So what a responsibility you all have to tell the truth, not just to be first. Klim ta' min wieħed jixtar minn dan l-attur Amerikan. Kull ma jmur l-aħbarijiet FOLOZ qed isiru r-regola tal-ġurnata. Waħda mill-aħħar aħbarijiet FOLOZ li ċċirkolaw kienet il-mewt tal-kantant Enzo Gusman. Saħansitra diversi kmamar tal-aħbarijiet lokali rrapportaw bi prominenza l-mewt ta' Gusman meta dan mhux vera ħalla din id-dinja. Mhux vera miet il-kantant Enzo Gusman, hekk irrapporta mill-bidu One News. Bħalissa Gusman jinsab rikoverat fi sptar fil-Kanada wara inċident li kellu meta kien fuq btala iżur lill-familja tiegħu. Bint Enzo, Greta Gusman, kitbet li mhuwiex minnu li Enzo Gusman miet anki jekk diversi kmamar tal-aħbarijiet oħra rrapportaw din l-aħbar falza. Jekk joġobkom ixxerdux qlajjiet għaliex il-familja diġà għaddejja minn ħafna, irrispettaw il-privatezza tal-familja tagħna, talbet Greta Gusman. Mart Enzo, Carmen ukoll ċaħdet l-aħbar falsa li xterdet minn midja oħra li mbagħad ħasret l-aħbar falsa li rrapportat. Għal-grazzja talla Enzo għadu magħna, qalet Carmen Gusman. Intant dwar il-fake news dan l-istazzjon tkellem ma' Anna Bonanno, Xandara Veterana li tkellmet dwar prinċipju sagrosant li jrid ħaddan ġurnalist b'sens ta' responsabilità kbira. Il-ġurnalist ma jirrakkontax stejjer, iżda jagħti informazzjoni fattuali. Dan ifisser informazzjoni bbażata fuq il-fatti, ġifieri fatti li jiġu iċċekkjati biex naraw li huma veritieri. Anna Bonanno appellat biex fid-dinja li tnajxu llum fejn aħbar tiġri bħal-leħħa ta' berqa minħabba l-midja soċjali noqogħdu b'sebgħinejn minn sorsi li jqarqu. Kultant xi ħadd jgħid tiegħu anke bla doċċ mingħajr ma jiċċekkja l-affarijiet. Jekk nista' nagħmel appell żgħir, noqogħdu attenti ħafna illi ma nemmnux kull ma nisimgħu. Noqogħdu biss fuq is-sorsi li nafu li ma jqarqux bina.